Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg iltaqa' mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tar-Repubblika tal-Estonja waqt żjara f'Tallinn din il-ġimgħa. Iż-żewġ ministri ddiskutaw inizjattivi bilaterali li għaddejjin bejn iż-żewġ pajjiżi, opportunitajiet għal kooperazzjoni kummerċjali, is-sigurtà reġjonali kif ukoll temi oħra tal-Unjoni Ewropea ta' interess għaż-żewġ naħat. Dr. Borg irrikonoxxa l-ħidma importanti li qed issir biex tissaħħaħ is-sigurtà tal-infrastruttura fil-Baħar Baltiku, anke fid-dawl ta' inċidenti riċenti li komplew jitfgħu dawl fuq il-vulnerabilità ta' dawn is-sistemi kritiċi. F'Tallinn Dr. Borg kellu wkoll taħdidiet mal-Ministru tal-Ġustizzja u Affarijiet Diġitali. Hawnhekk faħħar it-tmexxija tal-Estonja fit-trasformazzjoni diġitali u s-servizzi governattivi diġitali tagħha f'diversi oqsma, fosthom is-saħħa u l-ġustizzja li għandhom fama mondjali. Enfasizza l-ħtieġa li jkun hemm kollaborazzjoni eqreb fuq is-sigurtà ċibernetika kemm b'mod bilaterali kif ukoll fil-livell tal-Unjoni Ewropea u permezz tal-organizzazzjonijiet reġjonali oħra. Iż-żewġ ministri tkellmu wkoll dwar il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa u l-impenn tagħha lejn il-ġustizzja u l-kontabilità għall-Ukrajna huma rrikonoxxew Tribunal Speċjali dwar ir-reat tal-aggressjoni kontra l-Ukrajna li twaqqaf f'Ġunju li għadda bħala pass deċisiv il quddiem. Wara l-laqgħat bilaterali Dr. Borg żar il-mafkar għall-vittmi tal-ħakma komunista fl-Estonja bejn l-1940 u l-1991 hekk kif sellem lill-eluf ta' vittmi li isimhom jinsab imnaqqax fuq il-ħitan tiegħu. Wara Helsinki ġejt għal qatt uffiċjali ġewwa Tallinn l-Estonja, pajjiż ieħor illi naħdmu mill-viċin fil-Unjoni Ewropea u għalkemm ġeografikament distanti minn xulxin, xorta waħda għandna oqsma li nikkollaboraw ħafna flimkien u oħrajn fejn jeħtieġ nagħmlu iżjed.